Il-park ta' Xrop Laġin issa sar aċċessibbli għal kulħadd, anke dawk bi problemi ta' mobilta, kif it-tnejn filgħodu ġie inawgurat proġett ta' rampa. L-inaugurazzjoni saret waqt attività għat-tfal minn skejl differenti illi f'jum is-siġar ħawlu diversi siġar indiġeni. Dan bħala parti mill-inizjattiva Tree Your Own, skema li matul din is-sena skolastika qed jipparteċipaw fiha 14 skola fejn qed jintażlu siti mitluqa fil-lokalitajiet differenti biex minflok isiru proġetti ta' tħawil ta' siġar u riġenerazzjoni. Tkellimna ma' wħud mill-istudenti tal-Iskola Medja tar-Rabat, parti mill-Kulleġġ San Nikola, entużjasti li qed jitalbu b'mod alternattiv u fl-istess waqt iroddu xi ħaġa lura lill-ambjent u għal ġenerazzjonijiet futuri. Illum jum il-siġar u qed niżiraw is-siġra tal-arar il-siġra nazzjonali ta' Malta. Issa, spjega li għalfejn, jekk qed narawkom ħafna ċitati, x'ġid qed tagħmlu hawnhekk illum? Għal saħħitna u għal arja tajba u id-del u għalla safar. Jien tuħosni ferħana għax in-nisa jiġu warajna ikollhom ton natura u Malta u ikollhom arja safja tajba. Attendew ukoll studenti minn skejjel sekondarji fosthom dawk mill-Kulleġġ Savja ta' Ħaddingli. Bħala skola aħna l-iskop tagħna tagħmlu biex nikkonservaw l-ambjent. Uja, servina pal esperjenza tajba din, ġifieri. Fl-istess attività tniedaw koll il-ktib Trees and Shrubs of the Maltese Islands ta' Eman Kallejja, b'kopja tingħata lil kull skola li qed tipparteċipa fl-iskema Tree Your Own.